L-avukat tal-Istat Chris Soler ikkonferma li kienet il-kumpanija Stewart Healthcare li fetħet l-arbitraġġ u mhux il-gvern ta' qabelha. Dan apparti li tenna li huma ħax passi wara loti ta' sentenza dwar is-serqa tal-isptarijiet għaliex dawn il-passi għandu joħodhom il-gvern. Aktar u aktar meta l-gvern wera ċar li ma kienx se jappella mis-sentenza. Dan ħareġ l-erba' filgħodu meta bdiet tinstema' il-kawża li fetaħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kontra l-avukat tal-Istat Chris Soler biex jinġibu lura l-400 miljun euro li l-pajjiż ħallas mingħajr ma sar l-ebda investiment fi 3 sptarijiet f'Malta u Għawdex. L-avukat Soler qal li l-liġi ma tagħtihx is-seta biex jieħu passi kif qed titlob il-kawża. Iżda xorta għamel affarijiet oħra li ma jistax jiżvelhom għax marbut bis-sigriet. L-avukat tal-Istat qed jidher għall-Gvern fl-arbitraġġ li għadu għaddej bħalissa fejn hemm talbiet li saru minn Stewart Healthcare. Mistoqsi jekk għamel xi ħaġa fil-konfront ta' Joseph Muscat jew Konrad Mizzi, Soler qal li ma seta' jagħmel xejn fuq kwalunkwe persuna għax m'għandux il-poter f'dan l-ambitu. Il-Partit Nazzjonalista fetaħ din il-kawża fil-qrati Maltin biex l-avukat tal-Istat Chris Soler ikollu l-awtonomija meħtieġa ħalli jkun jista' jwettaq ix-xogħol li hu obbligat li jwettaq fisem il-poplu Malti u Għawċi u jinġibu lura l-400 miljun misruqa mid-dil tal-isptarijiet. Preżenti fl-awla 23 tal-qorti kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech akkumpanjat mid-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija, ix-Shadow Minister tas-Saħħa u mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. L-avukati Edward De Bono u Nicholas De Bono qed jassistu lil Bernard Grech u Adrian Delija. L-avukat tal-Istat Chris Soler flimkien mal-avukati James D'Agostino u Julian Farrugia irrappreżentaw lill-uffiċċju tal-Avukat tal-Istat, filwaqt li l-avukati Ian Borch, Maurizio Cordina u Chris Cilia irrappreżentaw lill-Gvern u lill-Kabinet tal-Ministri. Il-każ ikompli fil-5 ta' April għal provi tal-avukat tal-Istat fid-9 ta' filgħodu.